Sa issa l-Ingilterra ħalliet operaturi fil-qasam tal-gaming jipprovdu servizzi fir-Renju Unit la darba dawn għandhom liċenzja Ewropea. Iżdissa se tibda tirregolarizza u żomm it-taxxa anka fejn isir il-konsum, jiġifieri fl-Ingilterra stess, u bekk tifforma sistema ta' awtorizzazzjoni nazzjonali. Il-Chairman tal-Lotteries and Gaming Authority, Joseph Kuxkiri, sar li kawża ta' dan kumpanija waħda biss minn mijiet iddeċidiet tirtira l-liċenzja tagħha minn pajjiżna. Liċenzja waħda illi twaqfet minn Malta għax dan l-operatur partikolari jopera fl-Ingilterra biss. Minn 430 liċenzja li għandna llum il-ġurnata, ġifieri ftit ħafna. Żied li f'dan il-mument is-settur qed ikompli jikber. U mhux qed nara, ġifieri ngħidu hekk hemm movimenti f'dan ir-rigward. Ġifieri s'issa qed naraw aħna tkabbir, fil-fatt ġifieri il-ġimgħa tħabbart jiena tkabbir sostanzjali ta' liċenzji ġodda li ġejjin Malta. Ġifieri minkejja ovvjament dawn l-affarijiet kollha qed jiġru fl-Ewropa. Fuq livell Ewropew Malta qed tisħaq li l-introduzzjoni ta' regoli nazzjonali f'suq internazzjonali bħal gaming se jkun ta' dannu għall-industrija infisha u għall-konsumatur. L-LGA qed tgħin bisħieħ lill-operaturi li għandhom liċenzja f'Malta u li issa jridu japplikaw għal-liċenzja fl-Ingilterra. Tibdiliet oħra jikkonċernaw il-VAT, fejn qabel operatur kien iħallas VAT f'Malta biss, issa jrid iħallas il-VAT f'kull pajjiż li jopera. Elementi importanti li jattiraw lill-industrija lejn Malta jibqgħu l-abilità ta' pajjiżna li joħloq inizjattivi ġodda u r-rata ta' taxxa kompetittiva. Dan minn barra l-impenn tal-Gvern li jippromovi lil Malta u jtejjeb is-sistema infrastrutturali tal-pajjiż. Elementi ieħor huwa l-ħolqien tal-Gaming Academy f'Malta. Nies li jkunu jixtiequ jagħmlu karriera f'dan is-settur jkunu jistgħu jieħdu lawrja u allura jkunu akademikament kwalifikati jkunu allura faċilment jistgħu jsibu xogħol li l-impjiegi f'dan is-settur huwa impjiegi li ħalsu tajjeb.